Is-suġġett ta' hospitality huwa suġġett li huwa dwar it-turiżmu u kif ħanieħdu ħsieb it-turist jew il-klijent meta jkun qed jagħmel użu minn xi servizz li noffru fl-industrija. Bħala suġġett għandna żewġ verżjonijiet, kemm il-verżjoni vokazzjonali u kemm il-verżjoni applikata. Fil-vokazzjonali niffukaw ħafna fl-ewwel sena fuq it-turiżmu, tipi differenti ta' turiżmu, l-ekonomija u mat-turiżmu, il-fatturi li wieħed jagħżel post u mhux ieħor. Nagħmlu wkoll dawk l-affarijiet li għandhom xi jaqsmu ma' health and safety. Ġifieri affarijiet fejn pereżempju nagħmlu risk assessment, naraw il-proċeduri f'każ ta' emerġenza, eċetera, eċetera. Fil-vokazzjonali wkoll fit-tieni sena li l-istudent ikun qed jistudja s-suġġett ikun qed jiffoka fuq il-kċina. Ġifieri nibdew mill-iġene tal-kċina u l-contamination li tista' issir u kif ħa nipprevenuha. Dieti differenti, beliefs differenti u menus differenti li rridu nagħmlu anke r-restaurants tagħna. U nittrattaw ukoll, nitgħallmu ukoll fuq ikel differenti, it-tipi ta' ikel differenti, nitgħallmu kif insajruh, x'metodi nużaw, kif nipplejtjawh, u anke nitgħallmu ukoll fuq id-deserti, ġifieri l-istudent ikollu il-basics tal-kċina li jrid jitgħallem. Fil-Form 5 imbagħad jew fl-aħħar sena fil-year 11 nkunu qed nagħmlu l-operations, restaurant operations, kif tagħmel mejda, kif tissettja restaurant, kif taqdi l-klijent, kif tieħu ordni, kif tisservi ordni, nitgħallmu wkoll drinks, kif tagħmel hot beverages u cold beverages u nitgħallmu wkoll fuq front office u housekeeping, fosthom ukoll customer care u communication kif ħan ikkomunikaw aħna mal-klijent. Is-suġġett tal-hospitality huwa s-salsa biex wieħed jesplora karriri vari fit-turiżmu u fl-ospitalità. Jekk imbagħad wieħed ikun irid jispeċjalizza dan il-qasam jista' jagħmel dan billi jagħżel wieħed mill-korsijiet offruti mill-Istitut għall-Istudji Turistiċi. Jew inkella il-kors offrut mill-Università ta' Malta. Biex wieħed jagħmel dan it-tip ta' xogħol irid ikun soċjevoli, jaf imur man-nies, organizzat, jaf il-lingwi, jaf ikkomunika, eċċetera.